Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-Erbgħa 15 ta' Diċembru 2021. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis ħuti, l-Odwa tajba. Inkomplu bil-mixja ta' riflessjoni tagħna fuq San Giuseppe. Su San Giuseppe. Wara li wrejt l-ambjent li fih għex, ir-rwol tiegħu fl-istorja tas-salvazzjoni u l-fatt li kien ġust u r-raġel ta' Marija, illum nixtieq neżamina aspett ieħor importanti tal-figura tiegħu. Il silenzio. Is-skiet. E tante volte oggi ci Tant drabi llum għandna bżonn ta' skiet. Il silenzio è importante. A me colpisce Is-skiet hu importanti. del libro della Lili jolqotni vers mill-ktieb tal-Erf li naqra mill-perspettiva tal-miliet u li jgħid pensando al Natale dopo, no? waqt li ħemda ta' kwiet kienet taħkem fuq kollox, Profondo silenzio il-kelma setana tiegħek niżlet fuq din l-art. è discesa sulla terra. Momento di più silenzio. Fil-mument tal-ikbar ħemda wera ruħu Alla, importanti naħsbu fis-skiet f'dan iż-żmien meta jidher li ma tantx għadu valur. Non ha tanto valore, sembra, no? I Vangeli Il-Vanġeli ma jagħtuna l-ebda kelma ta' Giuseppe ta' Nażaret, xejn, qatt ma tkellem. mai. Ciò non significa Dan ma jfissirx li hu kien mutu, le, c'è un motivo. hemm raġuni iżjed profonda. Questo suo silenzio, Giuseppe, B'dan is-skiet tiegħu, Giuseppe jikkonferma dak li jikteb Santu Wistin. misura in cui cresce Skont in kemm noi tikber la fina parola, l-kelma, cioè il verbo il-verb magħmul bniedem jonqos il-kliem. Skont kemm Ġesu, il-ħajja spiritwali, jikber, il-kliem jonqos. parole diminuiscono. Jonqos xi ftit dan li nistgħu nsejħulu l-pappagaliżmu, li wieħed jitkellem bħal pappagalli il-ħin kollu. L-istess Ġwanni l-Battista, li huwa l-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert ħejju triq tal-mulej, jgħid hekk dwar il-verb, Egli deve crescere. jeħtieġ jikber hu u niċkien jien. Questo vuol dire Dan ifisser li hu għadu jitkellem u jiena niskot. U Giuseppe biskiet tiegħu jistedinna nagħmlu wisa għall preżenza tal-kelma li saret laħam, għal Ġesu. a Gesù. Il silenzio di Giuseppe non Is-skiet ta' Giuseppe mhuwiex mutiżmu, huwa skiet mimli smigħ, skiet ħabriek, skiet li joħroġ l-interjorità kbira tiegħu. la sua grande interiorità. Una parola Kelma li sen il-missier u kienet ibnu, jikkummenta San Ġwan tas-Salib. commenta San Giovanni della Croce. Una parola ha detto il padre e il suo figlio. Ed essa U parla hi sempre titkellem nell'eterno dejjem fi silenzio. skiet etern u fi skiet għandha tiġi mismuha mir-ruħ. Gesù è cresciuto Ġesu kiber f'din l-iskola, fid-dar ta' Nażaret, bl-eżempju ta' kuljum ta' Marija u Giuseppi. di Maria e Giuseppe. E non meraviglia U ma nistaġbux bil-fatt li hu nnifsu mbagħad fittex spazji ta' skiet fil-ġranet tiegħu u stieden lid-dixxipli tiegħu biex jagħmlu din l-esperjenza? Ngħidu aħna, ejjew miegħi intom biss waħedkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku kull wieħed u waħda minna fuq l-eżempju ta' San Giuseppe jirnexxielu jirkupra din id-dimensjoni kontemplattiva tal-ħajja miftuħa propju għaskiet. ma tutti noi Imma l-kol kemm aħna nafu mill-esperjenza li din mhix ħaġa faċli. silenzio Is-skiet ibeżżana xi ftit għax jitlobna nidħlu fina nfusna u niltaqgħu mal-parti l-iżjed vera tagħna. vera di noi. U tant persuni jibżgħu miskiet, iridu bil-fors jitkellmu jew jisimgħu ir-radju, t-televiżjoni, imma skiet ma jridux jaċċettawh għax jibżgħu. Il filosofo Il-filosofu Pascal josserva li n-nuqqas ta' ferħ kollu tal-bniedem ġej minn ħaġa waħda, li ma jafux joqogħdu bi kwietom f'kamra. tranquilli in una camera. Cari fratelli e sorelle, Eżis ħuti, parliamo di nitalmu minn San Giuseppe nrawmu spazji ta' skiet fejn tista' toħroġ għad-dawl kelma oħra, jiġifieri Ġesu, il-kelma dik tal-Ispirtu Santu li jammar fina u li jwaslilna lil Ġesu. Mhux faċli narfuh dan il-leħen li spiss nifxluh mal-elf leħen ta' tħassib, tentazzjonijiet, xewqat, tamiet li għandna fina. che abitano
Ma Imma mingħajr dan it-taħriġ li ġej propju mill-prattika ta' skiet dalla pratica del silenzio jista' jimrat ukoll id-diskors tagħna. il nostro parlare. Senza la pratica Mingħajr il-prattika ta' skiet jimrat id-diskors tagħna. esso invece Dan mingħajr ma jħalli l-verità tiddi jista' jsir arma perikoluża. Fil-fatt, il-kliem tagħna jista' jsir inċensar, vanaglorja, gideb, tpaċċpiċ fieraħ fuq l-oħrajn, kalunja è un dato di esperienza u fatt mill-esperjenza li kif ifakkarna l-ktieb ta' Bin Sirach ħafna waqgħu bil-ponta tas-sejf imma mhux daqskemm iġġarfu minħabba l-ilsien. Gesù l'ha detto Ġesu dan qalu ċar: chi parla male min jitkellem ħażin fuq ħuħ u fuq oħtu, min jikkalunja lil proxmu huwa qattil, uccide con la lingua. qed joqtol bil-sienu. Noi non crediamo, Aħna dan ma nsemmuhx, imma hu l-verità. pensiamo un po', Jekk naħsbu ftit f'kemm drabi qtilna bil-sienna, nistħu minna nfusna, vergogneremo imma jagħmlilna tajjeb, tanto bene, wisq tajjeb. tanto bene. La sapienza L-erf tal-Iskrittura jistqar li s-seta tal-sien il-mewt u l-ħajja min jinqeda bih tajjeb jiekol minn frottu. mangerai i frutti. U l-Apostlu Ġagbu fl-ittra tiegħu jiżviluppa din it-tema qadima tal-poter, pożittiv u negattiv, tal-kelma b'eżempji li jiskantawna u jgħid hekk: Dice così, se jekk xi ħadd ma jiżbaljax f'dak li jgħid, perfetto, dan ikun perfett, capace di tenere kapaċi jrażżan ġismu kollu. Huwa biċċa xkejkna fil-ġisem imma jista' jiftaħar li jagħmel ħwejjeġ kbar. grandi cose. Bih aħna nbierku lil mulej, lil missierna, u bih nisħtu lil bnedmin ġbija ta' Alla. Fatti a somiglianza di Dio. Min il-sin wieħed joħorġu l-barka u s-saħta. Maledizioni. Questo è il motivo Din ir-raġuni għaliex għandna nitgħallmu minn Giuseppi kif inrawmu fina skiet. Dak l-ispazju ta' interjorità fil-jiem tagħna li fih nagħtu lill-Ispirtu l-possibilità li jnissilna mill-ġdid, li jfarraġna, li jikkoreġina. non dico di Minix ngħid li għandna naqgħu fil-mutiżmu, le, imma li għandna nrawmu skiet. ma tante volte Kemm drabi nkunu nagħmlu xi biċċa xogħol u ma li nispiċċaw imorru nfittxu dritt il-mowbajl biex nagħmlu xi ħaġa oħra. il telefonino per fare una sempre stiamo Dejjem hekk sejrin. questo non U dan ma jenniex, dan iżellaqna fis-superfiċjalità. è la superficialità. La profondità del Il-profondità tal-qalb tikber fi skiet, skiet li mhuwiex mutiżmu, kif għedt, imma li jħalli wisa għall-erf, għar-riflessjoni u għall-Ispirtu Santu. alla riflessione e allo Spirito Santo. Non abbiamo paura, Aħna xi kultant nibżgħu mill-momenti ta' skiet, non abbiamo, imma m'għandniex għax nibżgħu. ci farà tanto bene. Kemm jista' jagħmlilna ġid iskiet. Il beneficio U l-ġid li tikseb il-qalb minn dan jasal biex ifejjaq ukoll l-sien tagħna, il-kliem tagħna u fuq kollox l-għażliet tagħna. infatti Giuseppe Fil-fatt, Giuseppe ma skiet għaqqat l-azzjoni. ha parlato, U mhux tkellem imma għamel. ci ha mostrato U hekk urjena dak li jum wieħed Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu. non ci di Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna ta' smewiet, reino dai cieli. iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. Nei cieli. Silenzio. Kliem għammiel meta nitkellmu. Parliamo. E noi abbiamo Tiftakru għal kanzunetta parole, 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 imma xejn ta' sustanza. di sostanziale. Silenzio. Skiet. Parlare il giusto. Nitkellmu kif suppost, fejn hemm bżonn inrażnu xi ftit il-sienna u dan jagħmlilna tajjeb flok ngħidu l-ħmerijiet. Concludiamo con una Nagħlqu b'talba. San Giuseppe. San Giusepp, bniedem ta' skiet, int li fil-Vanġelu ma lissinx kelma waħda, għallimna nsumu mill-kliem fil-vojt biex niskopru mill-ġdid il-valur tal-kliem li jedifika, jagħmel il-qalb, ifarraġ, iwieżen, kun qrib ta' dawk li qed ibatu minħabba kliem li jweġġa' bħal kalunji u l-qlajiet folozz u għenna biex mal-kliem norbtu dejjem il-fatti. Amen. Infatti. Amen. Grazie.